Qed joqrob lejn tmiem it-tlestija tax-xogħol fuq iż-żewġ swali ġodda fl-Isptar Mater Dei illi mistennija jibdew jilqgħu l-ewwel pazjenti fil-ġimgħat li ġejjin. Iż-żewġ swali se joffru servizzi mediċi moderni għal pazjenti rikoverati u flimkien se jipprovdu 48 sodda. Dawn se jieħdu post is-swali M7 u M8 u se jwasslu għal żieda ta' 10 sodot mediċi biex tissaħħaħ il-kapaċità tal-isptar u jitnaqqas il-bżonn ta' swali temporanji meta jkun hemm żieda fid-domanda. Ix-xogħol jitbdew f'Diċembru tas-sena l-oħra u jinvolvu investiment ta' 6.5 miljun euro. Il-proġett li nsab kważi lest jinkludu wkoll it-tamir u l-amara meħtieġa għall-operat ta' swali. L-ispazju li qabel kien jintuża bħala blokka amministrattiva ġie konvertit f'żona klinika bħala parti mill-istrateġija biex aktar spazju fl-isptar ikun iddedikat għal kura tal-pazjenti. Wara li M7 u l-M8 jiġu vakati, dawn se jiġu rranġati u konvertiti fis-swali speċjalizzati għal każijiet mediċi u kirurġiċi. Fl-istess waqt se tinħoloq sala ġdida tal-ortopedija biex Mater Dei għall-ewwel darba ikollu 4 swali dedikati għall-ortopedija. B'hekk se jinħelsu wkoll aktar sodod kirurġiċi fis-swali eżistenti. Bħalissa dejn ukoll l-aħħar testijiet u l-ikkommissjonar tas-sistemi fosthom il-ventilazzjoni u l-arja kundizzjonata, l-ossiġnu u s-suction, is-sistema tal-pneumatic tube u s-sistema tas-sejħa tal-infermiera. B'reazzjoni għal dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ian Borch f'kumment fuq il-midja soċjali innota li permezz ta' dan l-investiment is-servizzi offruti se jitjiebu bil-kwalità tal-ħajja dejjem togħla u titjieb. Fis-sfond ta' dan qal li ġie kummissjonat studju komprensiv biex jipprovdi aktar informazzjoni reali li fuqha jista' jkun ibbażat investiment futur. Imma huwa biss il-bidu. L-isptar ewlieni ta' pajjiżna jrid jibqa' jiġġedded. Il-mediċina qed tavvanza, il-ħtiġijiet qed jinbidlu u rridu nibqgħu dejjem pass quddiem. Għalhekk fost l-ewwel deċiżjonijiet li jiena ħadd fil-ġimgħat li għaddew ikkummissjonajt studju komprensiv dwar Mater Dei. Studju li se jkun fidi propju fil-ġimgħat illi ġejjin. Se jurina kif nistgħu nagħmlu aħjar użu mill-ispazji eżistenti fejn hemm lok għall-espansjoni u kif nippjanaw b'viżjoni fit-tul. Il-proġett huwa parti minn programm USAT espansjoni u titjib f'Mater Dei li inkludi wkoll id-Dipartiment il-ġdid tal-Emerġenza u swali għall-kura akuta tas-saħħa mentali.